Ġie mniedi l-Proġett Vera, inizjattiva ffinanzjata mill-Unjoni Ewropea bilan li jsaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn Malta u Sqallija fil-ġlieda kontra l-mard neurodeġenerattiv, partikolarment bħall-Alzheimer's. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela spjega kif dan il-proġett qed jiffoka fuq l-iżviluppi todot innovattivi biex jidentifikaw il-marda fi stadji bikrin permezz ta' teknoloġija avvanzata bħall-intelligenza artifiċjali, ir-realtà virtwali u s-sensi li jintlibsu li jkejlu bidliet sottili fil-moviment tal-ġisem. Fl-istess waqt il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zirinzot Soppardi sostna li dan il-proġett juri b'mod konkret kif il-fondi Ewropej qed jiġu investiti f'soluzzjonijiet innovattivi li jagħmlu differenza reali fil-ħajja tan-nies. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Malcolm Paula Juice Gallia, tenna li dan il-proġett jirrappreżenta pass importanti l quddiem fl-użu tal-innovazzjoni u t-teknoloġija sabiex titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani. Bħalissa qed tibda fażi importanti ta' ġbir tad-dejta li se tkun immexxija mill-Università ta' Malta fost sforzi universitarji internazzjonali. Fil-fatt il-lettur universitarju mill-Fakultà tax-Xjenza u s-Saħħa sostna b'ottimizmu l-qafas tat-teknoloġija li se jwassal għal avvanzi konkreti. Kburi ħafna bix-xogħol li qed jagħmlu id-Dipartiment tas-Saħħa Mentali fil-Fakultà tax-Xjenza tas-Saħħa fl-Università ta' Malta fuq dal-proġett innovattiv rigward l-eżaminazzjoni u r-riabilitazzjoni ta' nies li jistgħu jkollhom kundizzjonijiet neurodeġenerattivi. Xi ħaġa innovattiva għaliex qed jużaw virtual reality, qed jużaw AI, u ninsab konfidenti li r-riżultati ħajkunu ta' sostenn lis-sistema tal-saħħa ta' mhux il-pajjiż tagħna biss.